Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrapporta lill-Pulizija li l-ħamis filgħaxija rċieva messaġġ jgħid li jekk ma kienx se jirrakkomanda l-maħfra presidenzjali lil Yorgen Fenech, dan tal-aħħar kien se jgħid li kellu żewġ telefonati miegħu xi xhur ilu. Yorgen Fenech beda jiġi investigat dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja wara li tlieta tal-ġimgħa l-oħra ġie arrestat fuq il-jott tiegħu il-barra mill-Marina ta' Porto Maso. Fi stqarrija l-Prim Ministru ċaħad li qatt saru dawn it-telefonati u qal li dawn jistgħu jiġu faċilment verifikati. Ingħad li l-Prim Ministru diġà qal li huwa ltaqa' ma' Yorgen Fenech f'attivitajiet soċjali jew fir-rwol tiegħu bħala azzjonista waħda mill-akbar kumpanija ta' Malta. Ingħad li din il-laqgħa saret fi Frar tal-2017. Il-Prim Ministru qal li huwa rrifjuta l-ewwel talba għal maħfra presidenzjali minn Yorgen Fenech wara parir li ngħata mill-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kabinett irrifjuta talba oħra fuq l-istess parir li ngħataw mill-istess awtoritajiet wara li l-Prim Ministru ħareġ mill-Kamra. Żied jingħad li l-Prim Ministru mhux konxju ta' ebda xhieda oħra li ngħatat kif irrapportat f'sezzjonijiet tal-midja u ċaħad kull allegazzjoni li saret fir-raba' verżjoni tax-xhieda wara li għat-tieni darba ġiet irrifjutata l-maħfra presidenzjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.